L-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika jagħti stampa tal-qagħda finanzjarja tal-pajjiż. F'Ġunju ta' din is-sena d-dejn ta' pajjiżna kien jammonta l kważi 4 biljuni u 800 miljun euro. Skont l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika d-dejn bejn Jannar u Ġunju żdied bi 360 miljun euro fuq l-ewwel 6 xhur tas-sena l-oħra. Fuq dan id-dejn matul l-ewwel nofs ta' din is-sena tħallsu 109 miljun euro f'interessi. Dan ifisser li bejn Jannar u Ġunju ta' din is-sena biss tħallsu 612,000 euro kuljum f'interessi fuq id-dejn. Ifisser ukoll li fl-ewwel 6 xhur ta' din is-sena il-Gvern nefaq ħafna iktar fuq l-interessi fuq id-dejn milli fl-oqsma soċjali, fl-edukazzjoni, fuq l-infrastruttura u fl-investiment produttiv. L-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika jgħid ukoll li bejn Jannar u Ġunju il-Gvern nefaq ħafna iktar milli daħħal. Fost oħrajn l-ispiża tal-Gvern bejn Jannar u Ġunju fuq salarji, bonuses, overtime, safar, kiri ta' karozzi, festini u konsulenzi żdiedet b'21 miljun euro. Bekk id-deficit f'Ġunju kien ta' 284 miljun euro, żiedet ta' 94 miljun euro fuq sena ilu.